Jek titlef l-elezzjoni ġenerali ħadd irreżenja, Dr. Gonzi. Le. Jiena meta jgħiduli isma' ilkom fil-gvern 25 sena, le inna fil-gvern 5 snin. 5 snin inna fil-gvern. Le, le, u maħna issa nħallu lil-ħadd illi jiġi quddiemna u jippretendi li juhu f'idejh it-treġija ta' pajjiżna. Il-Lejber iġa nistħu. Il-nazjonalisti iġaluna nkunu kburin. Iġaluna nkunu kburin. U 20 sena oħra, mhux l-elezzjoni li ġejja nirku rridku l-elezzjoni kollha warajhom. Elezzjoni wara oħra. So 20 sena oħra żgur. Il-gvern ma kienx baqalu maġġoranza fl-aħħar sena. Dak li għamilna fil-ħames snin li għaddew, nerġgħu nagħmluh fil-ħames snin li ġejjin. Qiegħda viċin. Fid-9 ta' Marzu nivvutaw u fl-10 ta' Marzu niċċelebraw.